L-intriċċi fil-Partit Nazzjonalista komplow jikbru partikolarment din il-ġimgħa fejn nhar is-sibt se tkun qed issir l-elezzjoni għal Kumitat Sezzjonali ta' Tasliema. Wara li fil-jum ta' tnejn One News xandar storja ta' kif qed isir block vote fi kliem ieħor mod kif it-tesserati jiġu mħeġġa jivvotaw biss għal membri tal-fazzjoni ta' Simon Busuttil li jinsabu wara Bernard Grech u ma jivvotawx lil dawk li appartienu mal-fazzjoni Delija. Fl-aħħar sija ġew żvelati iżjed messaġġi mimlija firda fil-Partit Nazzjonalista. Wara dawn il-messaġġi hemm il-Kunsillier Nazzjonalista Slimis, Kevin Wayne. F'messaġġ privat li ħareġ, Kevin Wayne isemmi 3 ismijiet li hu qal li huma tal-fazzjoni Adrian Delija u se jħorġu għall-elezzjoni tal-Kumitat Sezzjonali ta' Tasliema biex iqarftu l-barra dawk il-membri favur Bernard Grech. Qal li dawn għadhom isejħu lil Adrian Delija bħala kap tal-Partit Nazzjonalista. Bi kliem ċar qal li isir block vote għal 7 membri tal-fazzjoni ta' Simon Busuttil. One News ikkuntattja lil Kevin Wayne innifsu. F'telefonata li Wayne kien marraf li qed jiġi rekordjat, Wayne ċaħat li bat messaġġi biex jitkeċċew in-nies ta' Delija. Dan anke jekk fil-messaġġ li bat hemm miktub ċar li qed jappella l-block vote favur in-nies ta' Bernard Grech. L-informazzjoni li għandna biex jekk tikkonferma ħilniex jew le, biex tneħħu biex tkeċċu l dawk li huma favur Adrian Delija. Aħna qatt ma tkellimna li jridu nkeċċu n-nies. Laqqas ta' Adrian Delija? Għaliex għandhom jitkeċċew? Kevin Wayne imbagħad ħabat jiddejjaq insaqsuh u ma rridx ikkummenta iżjed. Inti ma batx messaġġi biex jitilgħu nies li huma favur Bernard Grech? Jien fuq hekk ma rridx nikkummenta jkieġbu. Intant Lina Wayne, il-mara tal-professur Kenneth Wayne li kien inħatar bħala kummissarju għall-Għaqdiet mhux governattivi fi żmien Gvern Nazzjonalista, ukoll ħeġġet għal block vote f'Tasliema. Dawn il-messaġġi komplow ħerġin wara li f'kitba fuq Facebook li wara tħassret biex il-partit jatti u jaħbi l-firdiet li għatem, sar appell biex it-tesserati jażlu membri fil-Kumitat Sezzjonali li għenu biex Bernard Grech sar kap. Dwar dawn l-intriċċi saqsejna lill-kap Bernard Grech li iżda ħarab u ma rridx iwieġeb fuq dawn l-aħħar firdiet fil-Partit Nazzjonalista. L-aħħar mistoqsija dwar il-block vote f'Tasliema fejn in-nies tiegħek iridu li jitelgħu in-nies Dr. Grech u mhux in-nies ta' Delija. Taf illi weġibtek id-domandi kollha l-edukazzjoni mhux kollha. L-edukazzjoni l-aħħar mistoqsija nurik hawnhekk. L-edukazzjoni titlob illi kif tispiċċa press conference anke mmorru għall-karozza. Xogħol qed nagħmel. Għandek kull dritt tagħmel xogħolok. Xogħol li nsaqsik, u qed insaqsik. U jien għandi kull dritt illi nwieġeb id-domandi li jiena nkun qiegħed inwieġeb. Insellimlek, grazzi ħafna.